Aziz Kap, kollegu hbib. Għabbe jek ti permettu li nishtiq namef tit ringrazzjamenti. Għabbe xen ringrazzja li l-kom. Dil-folla kbira u numeruza Santa Venra, ijo, ti josegu, -kol Pero, li joġob tiġu Grazzi l-kolħad. Pero jek ti permettu li nishtiq nir-ingrazzja u koll, li l-folla numeruza u koll li kenna f-marsa lok nar-il-ħat li jadda. Grazzi tas portafol. Joseph Muscat, ilu ma l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Jiprofa jqabbel ruħu ma l-wisq maħbub tana Edi Fenekadami. Jek tiftakru, Edi Fenekadami kien waqqaf monument li f-fakkaru wieħed mill-ikbar avvenimenti tas-seklu li għadda, is-summit bej Borx u Gorbaċov ġobir zebburġa. U għalek ġosef muskat id li waqqaf monumentu koll. Viċin tal-monument li waqqaf ed però kadami, pero id-darba ġo Monument tal-korruzzjoni. Tanker bħazna ta' 140.000 metru kubu ta' gas l b'kobor ta' da' statlet tal-futbol, fil-port pittoresk ta' sajjeda ta' Marsax Lok id-deċizjoniet politiċi li jittieħdu mal-milja ta' zmin, xallew l-effett taħħon fuq il-poplu malti għawċi kollu. U għekku fil kastat tanker tal-LNG, l-irbit tal-tanker ġol porta marsa xlok, ser jaffettu għal-innis ta' marsa xlok u birza buġa, das kem ħaj innis ta' taslima kifu kol tal-melliħa. F'pajis bħal-Malta, dak li jiġri mill-iktar tarfin bijet tal-ponta ta' San Dimitri Faudesh, sal-kalan kamar sa' xlok, għana l-koll. Lebda għven, museriballa li t tanker tal-gas ġonof s-il-bajja ta' mar sa' xlok soluzzjoni tal-problemi tal-ġenerazzjoni tal-enerġija f'dan il-pajis. Il-poplu tana mux mazzun kif jasbu Joseph Muscat, Anzi, -si, il-problemi f'da s-settur, xoloqom Joseph Muscat u sħabu bil-frejjeċ li jamlu, et jamlu u ser jamlu fil-ġanet li ġejjin. U da biex jitpaxa u -dawra -dawru -dawru diskursi, u l-erba ta' d-dawra ta' Id-dawru kem id-dawru diskorsi u jawġu kem jawġu veritajiet. il veretaj wahda. Joseph Muscat ma jimportax mis-serħan tal-moħ u s-sigurta tal-poplu ta Zefnu fil nofs li l-lenfenek. Nselbe la fostan li l-għadu u U li l daw u li jitkelmu fuq il ġennata U s-probabli, istaj zefnu li l fil-kredu. Però serna me ċara Li li ma jgħalaq li xalqi Il-fattu li dan il-gvern Tant jiġi għawij u um, residenti ta' Marsa ċlok, bir u uż-Zajtunu i tal koll, u mill um, pija tal poplu Malti għana. Tant li maħase biex dartin, biex jank tanker tal-gas ta' kobar -ta enormi, U da' ġoċċat ta' Marsa Lok, għdejni d-djar ta' nis, għdej li ta' sejjida kull minn għandu n-negozju fil-port ta' Marsa ħdejn għdejni l-free port, Oħtajn il-power station li rritu forni l-enerġi għal pajizna. Ximportaħ Joseph Muscat, mit tanker tal-gas, li jesada 7 miljonu nofs ċilindri tal-gas miġburin f'daqqa. Min flok fil-bitħa, id-deċi li jitfokħon fil kukera sħana. Jek ti permettu li, nix tiqnaq sammaħkon punti mil-manifest elettorali tal-partit laburista, għax dan u għalaqwa prova tal ipokrezija ta' Joseph Muscat. U xieda, ta' dan, ta' kif daħak bil-maġġor parti tal-poplu malti għawċi l-elezzjoni ġenerali li għaddit. Wahda mill ponti prinċipali fil-manifesti għaw kienet u għetni kwota. Il-mira setkun dik li nkunu gvern miftuħalik għalik, gvern aktar ribek, mela, gvern aktar ribna Għax il-tanker, kol ma kien joqsu, liħek faw fil-Frank Garden stana. Gvern miftuħ, iwa, għax kompanija kumpanija barranija, dak u koll. Għax biex ġabonna dal-monstru ta' tanker, ser namlu ta' jepali jahna, b'garanzija bankarja, ta' 360 miljon li ħirġa minn fluskom u minn flus minn minn u flus il-poplu marta għawċi kollu. Pero gvern għal poplu dik le, għax dan il-gvern, il-kelma konsultazzjoni, għadha ma daħlix fil-vokala tijaw. Dan il-gvern, suppost pampalun tal-konsultazzjoni, i-pretenda illi ċikku l-poplu jaqra mal 15000 paġna ta' dokumenti fi zmin 30 ġurnata kontra kull direttiva ta' s-sevezo. Għara l-master plan ta' torri ta' paċevil. Dokumenta me dwar 200 paġna. Dan estendi luż minat leġ-ġemat. Issa kjuħu jkollok taħdumon proporzjonalment, suppost l-estenzjoni tal-arri tal-dokumenti, jieġu madwar 1600 ġurnata. U mela jieġi ti naċar ġranet oħra biex jiprofa jaddina b'izmin. Għawnek nix minn qalbi, nir-ingrazz l-kollegi tiegħi Martes Marta Sportelli u Rajin, Rajin Kallus, kifu koll il lenfenek li fl-imkien mat-tim taħħom, għet jamlu jiprofaw jamlu bitċa xo illi jixtarru da' dokumenti kolla. Uffisim kom l nejdolom, grazzi. Ponti Jorkin fil-manifest għal dejjem tal-Partit Laburista. Nemnu f-politika u politiċi ta' responsabilta' u kontibilità. Politiċi li jirrispondu għal-emilom U li jaraw li jamil ikun me trasparenti. Mela, fuq disen nikkommenta mill l-inqas. Kolħat jafx politiċi responsabli, kontabli, trasparenti u notfa għandu Joseph Muscat. U biex t-kompli għazina, il-ministru Edward ċekluna għadu kam ħabbar zjeda fil-press ta' s-sapun. Anka bissa jeda, pero, et jiprofa jaddi bizmin Joseph Muscat ta' fuħbi bħxke fil-manifest elettorali inkomplu bl-investimenti pjanat ta' bini ta' breakwater. Pero il-bini ta' breakwater għadu b'izħolma. bil-konsegwenza il l-ankrar tat-tanker tal lng ser jampli u l-maltemp mi u b-mod speċjali minn nofsenar fil-porta marsa xlok b'dannu kbir għall-opri tal-bahar taħħom fil-waqt li Joseph Muscat laba ta' fanfru ma' ba kumpanija barranija billi ġalna namlu tajjeb bin flusna għal somma ta' 360 miljon biex jagħmel garanzija l kumpanija privata. Et labbata tal-qammil ma' sajjeda u breakwater fil porta ta' Marsa Xlok b'investiment ta' madwar 15 miljon euro ba' ma' sarx. Għanna prim-ministru li ju fanfru mal-barrani, pero għammir mal-Maltin forsi għax is-sajjeda ma jagħtux commissions. Però s-sajjeda mħasbin ukoll għax għandhom ma jafux kif ser jiġu affettwati bidħul u l-ħrux tal-bastimenti tas-sajt tagħhom il-porta marsa xlok. Speċjalment meta jkun qiegħed issir ir-refueling tat-tanker tal-LNG. Dan barra l-fatt illi l-baħar fejn ġi sorġut it-tanker tal-LNG ġimahut minn xal il sajjeda Laqas ftit euros biex ġirranġat, biex ġirranġati il-parati tal-iskalin xmar saċlok, marjet jonfo, għalla volja jenna interpellanzi fil-parlament għal-daw l-axħar t-let snin. Għal-sajjida li tilfu l-portafol konrat mitzi, pero għalp ija ministru tal-enerġija kien, u ministru tal-enerġija għadu, u jina saqsi u nistenna t-weġi bieċċari minn għante prem-ministru. Veru li għara sena ser jintfaw il-magni tat tanker u ser jieġi jisu floating barge per jiklu għal residenti ta' marza xlok u birzab buġa. Jek ja jen għala aċċident jew ja nkalla kun il-maltemp, kif ser jienħarreċ il-barra mil dan nit tanker? Kif ser jieġi għaffetwad il-valur tal-propieta għab-bazi ta' s meħabba t-tanker tal-LNG, il-dak li joħodu marsa xlokku zabbuġa L-istess, indi t-let snin għamil mistoqsijiet il-Parlament li l-Prim Ministru u sallum għallin i blat Pa Ser jibqa xol pirotekniku għal-festi ta' zzejtu marsa xlokku bir-zabbuġa. Kif ser jġu affettwati ta' l hujienet li għandhom il-ħobza ta' kol jum ta' xom marbuta mal porta marsa xlokku? Kif jiġu kompensati għaxxu li ħajet il-fu. Sejsir mill-sport ta' sailing li għet iġi pratikat fil-bajja ta' Marsa lok Serħan il-mok, ser kollu mill-residenti ta' Marsa Lok biex zebbuġa iż-żejtun u Marsa Skala. Kif ukoll koll diversi ħaddima li jahmu f'dal lokalitajiet. Jien l-lum ma tkellimx kif tkellimt għaxin ġej minn dan id-distret li għed fil-qalba ta' dan il-periklu. Jew għalli xie nitkelli tal bdiewa u s-sajjida. ma għet nitkellimek għalli xie residenti zona. Tkellim kif tkellimt, għax nemmen li u għadmirti li f'kim ma sħabi u f'kim ma l-kaptana saj minn bużottil. Inkomplu kunu l-vuċi ta' nis vuċi ta' U d dingven li aktar ma jaddizmin, aktar għet jittarrax u jgħamil tarasu. Tajta għalek li għom li l-flus taħħom jitfawom f'konti sigrieti barra minn Malta biex meta jasal il-waqt sa' għajom madarom il-barra minn pajizna u jħallu l-poplu taħna Tan’ tanqwit. Din ir responsabilta tal prim min ministru li li suppost l-interess principali tijaw u tal-poplu Malta għawċi. Mux tabxen li Joseph Muscat u l-movement l-ħolo edin flimbu u til-furuħom U da mux etnejdu jien. Dan etnejdu, diversi esponenti jew tal-partit laborista stess. Dan u li għamel il-flus detrimentalina għallu li jedna u għallu lit u li jedna. Għalek eja flimkien, nazjonalisti, laburisti, nis ta' kultu għemmin politiku. Eja ninaqdu flimkien biex natu l-għura na. li l-mahbuba mal-tatana gvern li xir ila, gvern immexi بالكابتن سالم أبو شكراً.